Milja ta' idejat konverġenti bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Gozo Business Chamber kif l-4 nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech laqa r-rappreżentanti tagħha fid-Dar Ċentrali fejn iddiskutaw mhux biss il-proposti tal-Kamra Awċija għan-negozji iżda wkoll l-isfidi li l-Gżira ta' Għawdex itħabbat wiċċha magħhom. Matul din il-laqa direttur maniġerjali tal-Gozo Business Chamber Michael Gallia saħaq illi s-sitwazzjoni ta' governanza tajba inkluż f'Għawdex marret lura fil-waqt li appella sabiex dan il-budget tas-sewwa ħares il-qudiem. Palma anke saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem il-Gozo Business Chamber insistiet illi strateġikament f'Għawdex hemm ħafna xi jsir u l-Gżira kapaċi sservi ta' kontributur serju għall-ekonomija tal-pajjiż. Aħna nemmnu li Għawdex għandu ħafna opportunitajiet billi jiddiversifika l-ekonomija tiegħu u minflok ikun kontributur ħafna aktar għall-ekonomija ta' Malta. Ġifieri qed naraw dawn l-opportunitajiet li importanti li jittieħdu kif jistgħu jittieħdu billi Għawdex issir strateġija mhux fil-żmien qasir imma għal żmien twil. Fil-waqt li tkellmu wkoll dwar l-investimenti tant bżonn jużi għal Għawdex bħal mol fl-imġara Għawdex proposta li anke l-Partit Nazzjonalista ilu żmien jinbut tal-qudiem. Għawdex ikun aktar awtonomu biex ikun jista' jieħu deċiżjonijiet aħjar. Qed naraw li siru numru ta' proġetti Għawdex, per eżempju, l-isptar il-ġdid li semmejna tkellimna ħafna fuqu, l-estensjoni forsi wkoll tal-Port tal-Imġar, għaliex il-Port tal-Imġar sar ħafna busy. U wkoll tkellimna fuq diversifikazzjoni tal-ekonomija ta' Għawdex li hija importanti ħafna. Naħseb li kienet laqa importanti u jalla issa il-budget li jmiss joħloq dawn l-opportunitajiet għal Għawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar l-importanza li Għawdex ma jkunx biss parti mir-retorika tal-gvern u jitħalla fil-periferija iżda għandu jkun kontributur ewlieni fl-ekonomija. Jidher ċar qed nitkellmu l-istess lingwa, għandna l-istess sibijiet, il-qajt il-Gozo Business Chamber veru virranab għal-budget b'dokument li ovvjament jissejjaħ pre-budget, però huwa ċar li bħal l-imsieba soċjali kollha u bħalna qegħdin jaraw illi triq qudiem mhijiex li jkun hemm tibdilizzar f'budget imma li jkun hemm viżjoni għal pajjiż, mod speċjali viżjoni ċara għal Għawdex. Bernard Grech tem jgħid li l-Gvern Nazzjonalista jellest li jiftaħ il-bibien għal ġenerazzjoni tal-Għawċina illi verament iridu jagħmlu differenza mhux biss għall-Gżira Għawċija iżda l-pajjiż. Aħna nemmnu illi Għawdex jista' jkompli avvanza l-Għawċin jista' jkollhom aktar opportunitajiet ġewwa Għawdex, però dan irridu nimnuh madwar ġenerazzjonijiet ta' żgħażagħ illi aħna rridu nkomplu nofrulhom opportunitajiet ġewwa Għawdex mhux biss ta' xogħol imma wkoll ta' avvanz biex ikomplu jikbru fix-xogħol jew il-professjoni tagħhom imma wkoll opportunitajiet ta' studju għalihom imma wkoll għal Maltin u żgħażagħ internazzjonali oħrajn li nistgħu u nemmnu nistgħu nattarahom li Għawdex biex inkomplu nsaħħu l-ekosistema sħiħa. Għal din il-laqgħa kien hemm preżenti Alex Borġ, Ivan Castillo, Rebecca Borġ u Graham Bencini.